Il-Kamra tal-Kummerċ ippreżentat id-dokument tagħha ta' qabel il-budget li jmiss. Total ta' 36 proposta li skonta huma priorità assoluta. Fost oħrajn, id-dokument tal-Kamra tal-Kummerċ jipproponi l-introduzzjoni ta' ħlas għal parkeġġi fiż-żoni urbani ċentrali. Bil-flus imorru biex jintużaw għal modi sostenibbli ta' trasport. Waqt li wkoll insistiet li l-ħlas tal-liċenzji tal-vetturi għandu jkun marbut ma' kemm il-darba tintuża l-istess vettura. Fil-preżentazzjoni lill-midja, il-Kamra tal-Kummerċ qed tissuġġerixxi wkoll limitu perċentwali ta' ħaddiema minn pajjiżi terzi li kull negozju jista' jimpjega miegħu, bl-eċċezzjoni ta' dawk li jipprovdu servizzi essenzjali jew kruċjali. Waqt li identifikat il qasam ta' priorità prinċipali, il-Kamra tal-Kummerċ spjegat li trasformazzjoni tal-mudell ekonomiku ta' Malta jirrikjedi pjan ta' investiment fuq diversi snin fuq l-enerġija li jinkludi t-tneħħija gradwali tas sussidju fuq il-kontijiet tad-dawl u l-fuels fil-pompi tal-petrol. Dwar l-ippjanar, il-Kamra tal-Kummerċ qed titlob għal reviżjoni għal pjan strateġiku għall-ambjent u l-iżvilupp, waqt li tenniet li għandu jkun hemm pjan ċar għall-imwejjed u s-siġġijiet barra. F'konferenza li fiha ġie spjegat dan id-dokument, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, Chris Vassallo Cesareo, qal li l-budget li se jiġi preżentat irid jindirizza dawk isejħilhom problemi immedjati, anke jekk jirrikjedu b'deċiżjonijiet li ma jkunux popolari. Min-naħa tagħha, il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ, Marta Sportelli, spjegat li ta' kull sena jitnieda dan id-dokument dettaljat li l-Kamra tkun tixtieq li l-politiċi kollha jaqraw u jimplementaw. Fil-budget document li qegħdin nippreżentaw dis-sena tajna ħarsa lejn il-proposti kollha li għamilna matul dawn l-aħħar 4 snin. Proposti li għadhom tajbin sal-lum u rġajna irriproponejnihom u tajna iktar dettall. F'intervista fuq One Radio mal-ġurnalista Xanajja Farrugia, il-Prim Ministru Robert Abela l-ħadd ħabbar li l-budget għas-sena li ġejja se jkompli jsostni l-klassi medja f'pajjiżna, partikolarment bit-twessijiet tal-faxex tat-taxxi, kif ukoll bis-sussidju tal-enerġija u l-miżura stabilità li ġabet ruħs u prezzijiet stabbli f'aktar minn 450 prodott tal-ikel essenzjali minn frar li għadda.